F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minnu ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla se nlaqgħakom ma' Mark Edward Paċ Portanier. Mark Edward huwa fotografu, normalment ikun minn wara l-kwinti, però llum ħajkun qiegħed magħna fuq is-sufan biex jitkellem dwar il-professjoni tiegħu, però wkoll ser jitkellem dwar esperjenza li kellu iktar kmieni din is-sena. Fil-fatt Mark mar l-Ukrajina biex iwassal l-għajnuniet umanitarji lil poplu li ilu milqud bi gwerra l-numru ta' xhur. Mark ħajrrakkonta kif parti mill-vjaġġ tagħhom kellhom isuqu fi triq li kienet mimlija splussivi. Il-lejla nisimgħu id-dettalji kollha mingħand Mark għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-serata tajba u nilqakom għal Prime Time, grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata tagħkom miegħi. B'mod kontinwu ta' kull filgħaxija u ta' kull jum fl-aħbarijiet nisimgħu dwar l-Ukrajna, dwar kif dan il-pajjiż ġie milqut minn gwerra u kif il-konflitt li għaddej f'dan il-pajjiż għal numru ta' xhur. Il-mistieden tiegħi il-lejla mar f'dan il-pajjiż iktar kmieni din is-sena sabiex iwassal l-għajnuniet umanitarji. Nilqa' miegħi il-lejla l-fotografu Mark Edward Paċ Portanier. Serata tajba. Kantiħor. Kif int? Għadajta. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Mark, normalment tkun wara l-lenti, għax tkun wara l-kamera. L-lum qegħdin qudiema. Ejja, l-lum bil-kontra. Naqri iktar tensjoni għax qudiem. Ejja. U le tinkwitax, issa dak sakemm naqbdu nitkellmu. Mark, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Għarajt. Isem ikun jom? Mark Edward Paċ Portanier. Edward Paċ Portanier. Data ta' twelid? 9 June 97. Inti tiċċelebra l-istess, tiċċelebra l-birthday tiegħek fl-istess ġurnata ta' Johnny Depp, imma dak 30 sena ikbar minnek. Fejn inti mwieled? Mela, propjament ħażabbar ma noqgħod Pembroke. Mela żabbar, Pembroke, professjoni. Fotografu. Fotografu. Mark, il-papa jew l-mama kienu fotografi wkoll? Lej missieri propja. Dak fotografu video, ġifri nagħmel it-tnejn. Hemm min jispeċjalizza jagħmel ħaġa oħra, jiena wieħed minn dawk kif ftit li nagħmel it-tnejn. Nimmaġinak wieħed minn dawk li meta l-papa kien ikollu xi biċċa ta' xogħol stajt tmur miegħu, kont tieħu l-okkażjoni u tmur. Bisier għamel kważi 15 sena fix-xandira, allura tipo ta' kont żgħir niftakar ta' nhar ta' sib ma' John Bandin qed niġru mal-mejda ġifieri. Mark, iktar kmieni din is-sena għażilt li tmur l-Ukrajina. Ejn nibdew minn hemmhekk. Kif bdiet l-opportunità u għaliex deċidejt li taċċetta? Ifhem, fil-ġimgħat preċedenti ta' l-24 ta' frar, jisu kien hemm iċċetteri fejn persa nagħmel xogħol ġurnalistiku ma' kumpaniji barranin u aġenziji wkoll. Kien hemm fis-cycles tagħna tipo bdiet tiġi ħajdu għal xi ħaġa u bdew ifittxu fotografi. Dak kien għadu ma bedix il-konflitt. Nitkellmu lejn l-aħħar ta' għal nofs Jannar, lejn l-aħħar ta' Jannar. Però t-tensjoni kienet tiġa tinħass. It-tensjoni bdiet tinħass minn qabel il-miliet. Kienet ilha bdiet teskala bil-mod il-mod. Kont jaf il-famużi drills li kien hemm ma kienu drill shares, kienu staging grounds u l-aġenziji bdew tipo jiriċjaw min interessat immur. Ma kienx hemm data, ma kienx hemm kienet jaf nibatulek illum titmur il-lejla, ġifieri ovvjament hemm ċertu meta tkun ġurnalista l-gwerra hemm riskju enormi fiha involuti, ġifieri jiena għandi kollegi li kont naf minnhom ma forsi dajjem magħhomx darbtej. Sfortunatament inqatlu, ġifieri 8 sin ilu għandi kollega tiegħi kien jaħdem magazzetta Taljana kien inqatel ġo Majdan Square. Ġifieri kienu qed jisparaw armor penetrating bullets, għax inti mbilli jkollok il-vest. Ma ħafna drabi skont għax jekk jitu vest inferjuri ma jagħmel sens. Wara kemm ġranet li beda l-konflitt mort l-Ukrajna? Mela jessaċ jiena qatt meta bdejt nisma' l-affarijiet għal volja kienet interessanti, il-biċċa ma kon naf li
eventually ħan nispiċċa hemmhekk, però ma konx film kapaċità. Dakinhar filgħaxija għandi klient u kollega ħabib tiegħi Wojciech Selman minn hawnhekk, bat li għax persin konna għamil żmien noqgħod Polonja wkoll, għalhekk naf il-xinis li huma li jafu jsuq li kapaċi jsuqu fit-tul huma lesti li jgħinu. Aħna ħsibna li tkun 3 ġimgħat u daqshekk jiġifieri it was anke l-pjan inizjalment meta tlajna it was more all hands on deck naraw xejn jiġri dak ġurnata b'ġurnata ġifieri. U ovvjament tagħtu lajnuna li jkun hemm bżonn. Eżatt, jiġifieri jiena tlajt u tella l-għada u jiena tlajt isu 4 tim warax ma l-issetti li jgħid l-affarijiet bix-xogħol. Fejn kont għandek dak iż-żmien u battu tlajt il-film minn flodda l-filgħaxija, bukajt il-flajs fil-ħodu, U intom tħaltu l-Ukrajina min-naħa tal-Polonja, mill-konfini tal-Polonja. Għana dejjem through Poland konnet naħdmu ġifieri kellna l-bażi Lublin, issa is-cities il-kbar kollhem 3 sigħat u nofs għall-bordura sewqan. Jiġifieri u mbagħad terġa' mill-bordura l-ewwel city kbir għandek jissatej. Meta tlaqtu mill-Polonja, intom kontu tafu d-destinazzjoni finali tagħkom jew le fl-Ukrajna? Aħna saċ nkunu nafu, ġifieri aħna konna eżempju għall-bidu daħlu l-ewwel vjaġġi daħlu wara ġimgħa, ġifieri wara ġimgħa daħħalna coach, daħħalnija mimlija saruhom ma' mediċini, ikel, affarijiet essenzjali ta' dak il-ħin, u kienet waqfu għal-Lviv. Għas-sempliċi raġuni li ma kien sejf titlaq toħroġ minn il-Lviv. Speċjalment tkun barrani u ma nafux x'inhu jiġri. Ġifieri di situazzjoni kienet tinbidel mill-filgħod sa filgħaxija, ġifieri kienet tinbidel ġieli minn sija għal sija speċjalment fl-ewwel żmien fil-bidu. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżjaristi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Mark, il-ħin li għamilt l-Ukrajina, il-ġranet li għamilt hemm, qatt ħassejt li ħajtek kienet fil-periklu, qatt kien hemm ħin li bżajt. Ara, min nista' ngħid li le. Għax at the end of the day, aħna konna timmorru, aħna eżempju ċertu missjoni li bdejna nagħmlu ħadd ma kien jagħmilhom, ġifieri meta nżilna Mariupol, konna nafu li it can go south at any point, ġifieri niftakar ngħid illum tissetilja l-affarijiet qabel titlaq, fimt, ġifieri kienet konna nafu x'issa jiġri hemmhekk barrani dikel hemmhekk, jekk qalet qatt tinqabad ma' ġol kaxxa. Ġifieri at the end of the day kont jiena nemmen li kulħadd għandu bullet bismu fuq, ġifieri try to good until it hits you, ġifieri. Allura konna lesti nieħdu riskju. Iktar kmieni semmejt kif il-ħajja fl-Ukrajina wara ġimgħat li kien beda l-konflitt f'Mejju, issa kważi bdiet terġa' tiġi normal. Int li kont qiegħed hemmhekk li tkellimt man-nies tal-Ukrajina, hekk x'jiddiskutu, x'jgħidu bejniethom, x'inhu l-ispirtu tagħhom? Ifhem messaġġ aħna l-mod kellna diskussjonijiet magħhom u jekk mal mod kif kont qed nagħmlu nitlu naslu fejn għandna naslu nerġgħu netilqu l-barra ġifieri sax ma bdejn ma' tip ta' missjonijiet u għajnuna umanitarja bdejna ndaħlu fejn bdejna ndaħluhom kienet at the end of the day konet nidu riskju kbir, allura ma sajniex impoġġu li nef riskju ikbar. Billi tuża iktar ħin. Billi nuża iktar ħin, aħna konna nitlu meta morna Mariupol għamilna 48 hours ġewwa 36 hours minnhom fuq it-triq insuqu. Literalment 18 sija suq l-emmek, tieqaf sa tejken torqod taħselna qawwiċċek taħselna qasni jekk tikol xi ħaġa u terġa' tmur lura. Ġifieri wara li ħattejna domna van 8 tunnellati għajnuna ġi daħħalna mediċini, tamira l-isptarijiet, daħħalna anka generators biex ikun jisaw jipowerjaw il-clinics u hekk f'temp ta' 3 kwarti ħattejna fan ta' 8 tunnellati, ġifieri għandek ċertu ħeffa, inti saċ ġida kontra l-ħin, għax int at one point anka kellna nsuqu bla dawla, għax kont nsuqu weħedna, konna nafu li potenzjalment hemm l-intel li bniżel xi ħaġa l hemm isfel, allura ma tafx hemm flajru, ġifieri aħna billejl ma tafx hemm għaddej. U at one ġurnata minnhom meta tlaqna minn il-Lviv kien hemm konvoj li kien jgħid sitt il-qudiem minna ġie melqut bid-drone strike. U ntlaqat bid-drone strike. Intlaqat bid-drone strike. Mark, ħajkonna fuq għal-waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura għandi kurżità kbira biex inkun naf jekk terġa' tiġik l-opportunità li tmur l-Ukrajna taċċettax, però tirrispondi issa ħammur għal-waqfa żejra ta' riklami.
Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżeristi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. I see my dog's strength, his endurance. He is my motivation. I want to do my best for him. Every day I feed him ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary dogs. Born on and off the field. Living room promotion at the FXB showroom in Hull, Ormy. Made with love. Made with love. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqom lura għal-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Mark Edward Paċportanir, fotografu li ftit iktar kmin din is-sena kellu l-opportunità li jwassal l-għajnuniet umanitarji fl-Ukrajna, qegħdin nitkellmu dwar l-esperjenza tiegħu. Ħankomplu l-konversazzjoni dal-waqt Mark qabel irid infakkar lit-telespettaturi fil-paġna ta' Facebook tiegħi jew mbonnici.tv. Hemmhekk illum għandna kompetizzjoni miġjuba lilna grazzi għal Ginob, iċ-ċans tagħkom li terpu prodotti biex tieħdu ħsieb il-kura tal-ġilda tagħkom jekk tirrispondu tajjeb għal mistoqsija sempliċi li qed impoġġulkom. Idħlu fil-paġna ta' Facebook u mbonnici.tv u tuna r-risposta tagħkom. Qed nistennewa bil-kidba fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi. Mark, iktar kmin bdejna nitkellmu dwar il-ħin tiegħek fl-Ukrajina, semmejt ukoll dwar il-kuntatt tiegħek mal-familja li kienu qegħdin Malta, sakemm kontu qegħdin l-Ukrajna stajtu tużaw il-mobile jew le? Minħabba raġuni ta' sigurtà ma konet nużaw il-mobile imma eżempju kollox tkun airplane mode. Fri konet nużaw kena sistema ta' mobile, ġifieri kollok mobile Ukren nużaw just in case of emergencies li jkun encrypted, kena mobile ieħor li konet nużaw biex nużaw il-hotspots, mbagħad il-mobiles Pollak u Maltin konet nitfgħuhom airplane mode li piggybackjaw fuq il-hotspot Ukren, ġifieri kuntatt kelli ma' Malta, ovvjament ma sax ikun il-ħin kollu. Ovvjament ma sax t-xerja l-location tiegħek, dawn huma raġunijiet ta' sigurtà. Prekazzjoni ta' sigurtà ġifieri kif qatt qabel aħna ma nkunu nafu l-final coordinates bl-aħħar sija qabel għax aħna konna fallback plans ġifieri ma nasux hawnhekk. Ħanifu x'imkien qabel ġifieri. Ġifieri inti meta titlaq mill-Polonja x'intom tħaltu l-Ukrajna mill-konfini tal-Polonja, id-destinazzjoni finali jessaċ fejn u l-punt fejn ħadd niżlu l-affarijiet ma tkunx taf. Aħna kważi konna fuq literalment sa qabel naslu ġifieri aħna konna fejn. Kont diġà qiegħed fit-triq. Kont diġà qegħdin fil-morru ġifieri ħabba checkpoints u hekk irid ikollok il-karti tkun taf fejn sejr. Mra jkun eżempju konna 3 setti ta' karti għall-argument. Jekk mhux se tasalaw, ħatasalaw jew ħanaslu hawnhekk. Triq li soqtu intom kienet letteralment invażata splussivi mini. Ejja, triq minnhom meta wasalna ġifieri aħna wasalna meta nżilna Mariupol kien għal Mejju. U illum il-ġurnata fejn wasalna hija taħt ir-Russi. Ġifieri waqa' ftit minn wara kien waqa'. Aħna konna diġà naraw il-preparazzjonijiet għal-ġlieda li ħajsir għax kienu jafu jisat il-front line kif ħajxiftja, allura kienu jippreparaw għal potenzjalment attakk Russu ġifieri kien hemm id-dugouts, kien hemm il-caches fejn jitfgħu l-affarijiet għall-armata biex jaqgħu lura u weħed sfortunatament kien parti biċċiet mit-torq kienu minati. Jekk terġa' tiġik l-opportunità llum biex tmur l-Ukrajna, taċċetta jew taħsibha darbtejn?
Ara, nixtieq niġi f'punt fejn ma jkollix fejn nerġa' nitla', però nitla'. Sakemm nista' nibqa' nitla'. Mark, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, grazzi ħafna tal-li ġejt taqsam l-esperjenza tiegħek miegħi. Għal darb'oħra ngħidlek proset tal-kuraġġ tiegħek kif ukoll tal-għajnuna lil dawn il-poplu tant qiegħed fil-bżonn. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tiegħi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, ħadd titlaq minn hawnhekk bi ftit tomit tajbin grazzi għal Yogiti. Fil-fatt għandek verżjonijiet differenti ta' Yogiti li tista' tippreparhom bil-mod klassiku, bil-misħun jew kellha tista' tagħżel ukoll xarbit friski bil-Yogiti billi tħallihom jiksħu iżid magħhom tomit iktar naturali bħal huma frott u ingredienti oħra. Apparti minn hekk ukoll grazzi għal Cucina d'Oro, għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Cucina d'Oro biex nittopjaw il-pentri tiegħek u mbagħad jekk tikkombinhom mal-ingredienti favoriti tiegħek żgur ser jirnexxilek tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba Mark. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, ngħid grazzi lil Żar li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ il-lejla nawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba u tajb li ngħidilkom li fil-ġranet li ġejjin ħanaħabrulkom kompetizzjoni interessanti flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Pratikament fil-ġranet li ġejjin għal din il-kompetizzjoni l-ġdida biex tipparteċipaw għandkom bżonn kamera ta' ritratti u nkella mobile kif ukoll hemm bżonn li tużaw ftit il-kreattività tagħkom. Id-dettalji kollha ta' kif tistgħu tipparteċipaw għal din il-kompetizzjoni, kif ukoll x'tistgħu terpu f'din il-kompetizzjoni ħantuhomkom fil-ġranet li ġejjin. Nistennew bil-ħerqa din il-kompetizzjoni grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma. Grazzi u l-lejl tajjeb. Niltaqgħu għada. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.